l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Tifla ta' 12 sena qed issofri minn ġrieħi serji filwaqt li tifla oħra ta' 15-il sena ndarbet wara li raġel ta' 43 sena minn Bormla allegatament daħal fir-residenza tagħhom u darabhom b'sikkina għal ħabta ta' sija u nofs ta' wara nofsinhar. L-allegat imputat skont informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon huwa Ronald Dalli u ġie arrestat f'Bormla fi ftit ħin wara l-allegat aggressjoni. Maż-żewġ aħwa kien hemm ukoll ħuhom ta' 14-il sena li minkejja li ma sofrix ġrieħi fiżiċi jinsab taħt xokk qawwi u bekk qed jingħata l-għajnuna meħtieġa. Fl-2021 l-istess allegat aggressur Ronald Dalli kien ġie arrestat mill-pulizija u tressaq quddiem il-qorti taħt arrest akkużat li kkaġuna ġrieħi filwaqt li jeddet u insulenta lis-sieħba tiegħu u binta. F'sentenza f'Diċembru tal-2023 il-qorti liberat lil Dalli wara li l-omm u binta irrifjutaw li jixdu. Fuq il-post assista tim mediku li ħal il-vittmi l-isptar b'ambulanza għal aktar kura. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Viktor Axaq li ħatar inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin.